L-investigazzjonijiet tal-awtoritajiet tat-taxxa Maltin waslu biex inġabru 27 miljun euro f'taxxi mhux iddikjarati minn individwi jew kumpaniji Maltin barra minn xtutna, fost l-oħrajn wara rapporti tal-iSwiss u l-Panama Papers. Id-Direttur Ġenerali tal-Osservanza u l-Investigazzjonijiet ħdan l-Uffiċċju tal-Kummissarju tat-Taxxi Tarcisio Scicluna spjega li dawn l-investigazzjonijiet saru fuq individwu u kumpaniji li huma reġistrati f'Malta għat-taxxa u li kellhom il-flus barra l-pajjiż mhux iddikjarati. L-ewwel qed għandna unit li ngħidula Risk Management Unit li din tagħmel ħafna xogħol u tidentifika ħafna każijiet li jkunu ħajgħaddu għall-investigazzjonijiet. Ġifieri aħna meta ngħidu investigazzjonijiet mhux naqbdu persuna u ngħidu ħaninvestigawha, irid ikun hemm bażi fuq xiex tiġi investigata. Kemm individwu kemm kumpanija. Is-Sur Scicluna spjega li l-investigazzjonijiet isiru fuq livelli differenti bis-sem ta' accountants u uffiċjali li jinvestigaw setturi diversi tan-negozju f'Malta. Nixtiequ li kemm jista' jkun ikun hemm level playing field bejn negozji f'dan il-pajjiż. Ġifieri aħna għalhemm naħdmu. Fil-fatt aħna wkoll nippromovu ħafna li jkun hemm voluntary disclosure, ġifieri persuna li jekk hemm xi ħaġa mhux qed jiddikjara jersaqu min jeddu jiddikjara. U voluntary compliance ukoll, għax aħna għandna l-Osservanza wkoll fejn bniedem obbligat li jibgħat it-tax return, il-VAT return u dokumenti oħra relattivi. Dan ix-xogħol imur jitfit ma' rakkomandazzjonijiet tal-Moneyval b'mod partikolari fejn tidħol il-ħidma mal-Pulizija. Qed ikollna ħafna laqat ta' kollaborazzjoni kemm mal-Pulizija u kemm mal-FAU biex kemm jista' jkun id-data tiġi ix-xerjata bejn dawn l-entitajiet u entitajiet oħra fosthom l-MFSA wkoll li ħanibdew anke nagħtu xi training magħhom biex każijiet ta' evażjoni ta' ċertu livell ikunu moddin lill-Pulizija biex tittieħed azzjoni min-naħa tal-Pulizija.